Ibsa ma dajjef, dajfa ma minu b'saħħtu. Ek sostnew il-moviment Graffiti flimkien mal-Assoċjazzjoni Maltija tas-Social Workers u l-Fondazzjoni Aditus meta l-ħamis filgħodu organizzaw attività simbolika sabiex isemmaw il-pożizzjoni tagħhom rigward it-trattament inġust fil-konfront ta' żewġ ommijiet torok. L-ommijiet ingħataw il-pjena ta' 6 xhur ħabs mill-qorti tal-Maġistrati għall-użu ta' passaporti folots li waslet biex uliedhom jisfaw orfni. Dawn laqdiet kollha waslu messaġġ komuni biex dawn iż-żewġ titfal li nfirdu minn mal-ġenituri tagħhom jingħataw id-drittijiet kollha li jixirqilhom. Din is-sentenza ġiet deskritta bħala eżempju ċar ta' razziżmu istituzzjonali fejn il-qrati setgħu ħarġu sanzjonijiet inqas ħorox u aktar adattati. Il-moviment Graffiti flimkien mal-Assoċjazzjoni tas-Social Workers u l-Aditus saħqu li kwalunkwe pieni li jingħataw għandhom ikunu ġusti, riformattivi u proporzjonati għar-reati u mhux użati bħala forma ta' retribuzzjoni. Fin-nuqqas ta' dan joħroġ ċar ir-razziżmu istituzzjonalizzat tas-sistema tal-ġustizzja kriminali li spiss tkun qiebsa mad-dajjef u dajfa ma' minnu b'saħħtu. Fl-aħħar jiem anke l-Partit Nazzjonalista tkellem b'saħħa dwar dan is-suġġett fejn qal li drittijiet tat-tfal għandhom dejjem jiġu garantiti. Saret ukoll pressjoni fuq il-Gvern sabiex jassigura li l-protokolli kollha ġew osservati.